Jum ir-refuġjati u l-migranti ġie ċelebrat il-Ħadd permezz ta' quddiesa fil-Knisja tal-Kapuċċini fil-Furjana mill-Isqof Awżiljarju Monsinjur Joseph Galea Kurmi flimkien ma' qatt ta' patrijiet Kapuċċini u saċerdoti li jaħdmu ma' refuġjati u l-immigranti f'pajjiżna. Fl-omelija tiegħu, l-Isqof Awżiljarju saħaq li l-iżvilupp ekonomiku li jgawdu minnu pajjiż għandu jirrispetta d-dinjità tal-bniedem u jaħseb għal ġenerazzjonijiet futuri. Il-kliem ta' Ġesu, dak kollu li għamiltu mal-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi, għadu rilevanti llum bil-prezz ta' dinja elitista u krudili li qed titħallas miż-żgħir u dawk l-aktar vulnerabbli u għalhekk l-ebda persuna m'għandha tispiċċa fl-iskar tal-istorja. Monsinjur Galea Kurmi fakkar ukoll fi kliem ieħor ta' Ġesu, kont barrani u lqajtuni u appella biex ngħixu dan il-kliem u mhux niċċensurawh. Wieħed m'għandux iċedi għal loġika tant komuni fid-dinja li tiġġustifika l-inġustizzja mal-oħrajn biex ingawdi jien u dawk qrib tiegħi tal-ewwel jien imbagħad jara Alla. Kompla li r-razziżmu u l-istruttura ta' dnub jikkontradixxu l-ġbija tal-ħallieq. U appella lil Maltin biex imissu l-kordi sensittivi tal-umanità billi juru modrija ma' dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà għax bekk biss wieħed jistana aktar. Ġesu jitlobna biex naħdmu ħalli nelbu l-ispirtu individwalista li jħallina indifferenti għal proxmu tagħna u nħarsu leh biss b'termi ta' flus u ta' kemm se ndaħlu minn fuq daru tenna l-Isqof Awżiljarju. U temm billi silet kliem il-Papa Franġisku li fakkar kif fiċ-ċentru ta' kull attività politika, kull programm u kull azzjoni pastorali irridu nqedu dejjem lil bniedem fil-bost aspetti tiegħu, inkluża id-dimensjoni spiritwali. L-ugwaljanza fundamentali fost il-bnedmin trid tkun magħrufa biex l-iżvilupp ma jkunx ristrett għal tkabbir ekonomiku waħdu, iżda li jieħu ħsieb jgħin l-iżvilupp ta' kull bniedem b'mod sħiħ.